Il-Partit Laburista mill-Gvern qed jerġa' iġib bidla importanti u storika. Dan intqal fi stqarrija mill-Partit Laburista li nnutat kif bl-emendi li teressa il-Gvern għal kodiċi kriminali se jkun assigurat li l-bidliet iħarsu mara tqila li tista' tiffaċċja diffikultajiet serji kawża komplikazzjoni medika waqt itqala. Fl-istess ħin jingħata wkoll serħan il-moħħ li jkun hemm fis-seħħ il-proċeduri meħtieġa biex tkun eskluża il-possibilità ta' xi abbuż minn din il-bidla importanti. Il-Partit Laburista innota kif fil-pajjiż kien hawn min qal fuq qudiemnet l-Oppożizzjoni li din il-bidla ma kienx hawn bżonna għax il-liġijiet tajbin kif huma. Il-Partit Laburista mill-Gvern ma qabilx. Fil-fatt il-Gvern ressa l-qoddim biex jemenda il-kodiċi kriminali wara l-Avukat tal-Istat ġibet l-attenzjoni li anke meta it-tmiem ta' tqala ikun riżultat ta' intervent mediku li hu maħsub biex isalfa ħajjet l-om tinkiser il-liġi u l-om u min jagħmel l-intervent ikun suġġett għal proċeduri kriminali. Il-Partit Laburista temm jgħid li se jibqa' l-partit li ma jibżax mill-bidla, speċjalment meta din il-bidla tkun maħsuba biex iġġib ġustizzja soċjali bħalma huma dawn l-emendi li jipproteġu lil mara u lil professjonisti u jagħtu serħan lil moħħ lil kulħadd.